qarrim il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Meta wasal jumejt il-50 huma kienu l-koll flimkien f'post wieħed. F'daqqa waħda ġie mis-sema ħoss bħal tarih qawwi u mela d-dar kollha fejn kienu qegħdin. U derulhom il-snaqishom tan-nar li tqassmu u qagħdu fuq kull wieħed minnhom. Imtlew il-koll bl-Ispirtu Santu u bdew jitkellmu bil-sna oħra skont ma l-Ispirtu kien jagħtihom li jitkellmu. F'Ġerusalemm kien hemm xi Lud nies twajba minn kull nazzjon li hawn taħt is-sema. Mal-instama dan il-ħoss inġabret kotra kbira, il-koll imħawdin għax kull wieħed minnhom kien jismagħhom jitkellmu bl-ilsim tiegħu. Minblu għejn u mistaġbin bdew jgħidu: dawn li qegħdin jitkellmu mhumiex il-koll mill-Galilea? Mela kif kull wieħed minna qiegħed jismagħhom jitkellmu bil-sin għal twelidu? Partin, Medin u Elamin, nies mill-Meżopotamja, mill-Ludija, mill-Kappadoċja, minn Pontu, mill-Asja, mill-Friġja, mill-Panfilja, mill-Eġittu, mill-inħawi tal-Libja madwar Ċireni, nies li ġew minn Ruma, kemm Lud u kemm proseliti, oħrajn minn Kreta u Arab, aħna l-koll qegħdin nisimgħu mixandru bl-ilsin tagħna leġubijiet ta' Ibgħat l-Ispirtu tiegħek mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Birek ruħ tiegħi lil mulej. Mulej Alla tiegħi, inti kbir bil-bosta. Kemm huma kotrana l-emejjel tiegħek mulej, mimlija l-art bil-ħlejjaq tiegħek. Ibgħat l-Ispirtu tiegħek mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Jibqa' sebħ il-mulej għal dejjem. Jifraħ il-mulej bl-emejjel tiegħu. Ħatoġbu l-għanja tiegħi, għax jiena fil-mulej l-għena tiegħi. Ibgħat l-Ispirtu tiegħek mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Jekk teħdilhom nifisom imutu u lejn it-trab jerġgħu imorru. Ma li tibgħat in-nifs tiegħek jinħolqu u inti tġeddet il-wiċċ tal-art. Ibgħat l-Ispirtu tiegħek mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil-Korintin. Ħuti, ħadd ma jista' jgħid Ġesu hu l-mulej jekk mhux imqanqal mill-Ispirtu Santu? Hemm imbagħad diversi doni, imma l-istess wieħed hu l-Ispirtu. Hemm diversi ministeri, imma l-istess wieħed hu l-mulej. Hemm diversi ħidmiet, imma l-istess Alla li jaħdem kollox f'kulħadd. Lil kull wieħed tingħata ir-rivelazzjoni tal-Ispirtu għal ġid ta' kulħadd. Bħalma l-ġisem hu wieħed u fih ħafna membri, u l-membri kollha tal-ġisem għad li huma ħafna jagħmlu ġisem wieħed, hekk ukoll Kristu. Għax aħna wkoll il-koll tammidna fi spiritu wieħed biex nagħmlu ġisem wieħed. Sew Lud, sew Griegi, sew il-sira, sew ħielsa, u l-koll xrobna minn spiritu wieħed. Alleluja, alleluja. Eja Spiritu Santu, imla l-lub tal-fidili tiegħek u kebes fihom in-nar ta' mħabtek. Alleluja, alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Dak il-ħadd fil-għaxija, fl-ewwel jum tal-ġimgħa, meta d-dixxipli kienu flimkien imbeżża mill-Lud bil-bibien magħluqa, ġie Ġesu qgħad f'nofshom u qalilhom: Islim għalikom. Kif qal hekk, urihom iddejħu ġemmu. Id-dixxipli ferħu meta raw lill-mulej, imbagħad Ġesu tenna jgħidilhom: Islim għalikom. Kif il-missier bat lili, hekk jien nibgħat lilkom. Kif qal hekk, nefaħ fuqhom qalilhom: Ħudu l-Ispirtu Santu. Dawk li taħfrulhom dnubietom ikunu maħfura u dawk li żommuhomlhom ikunu miżmuma. Dan il-ħadd huwa s-sollenità ta' Għid il-50, il-festa tal-Ispirtu Santu. Il-ġimgħa l-oħra smajna li qabel Ġesu tela s-sema kien wiegħed li jibgħatilna l-Ispirtu Santu biex ikun magħna. Wara li tela s-sema il-wiegħda żamma. Meta l-Ispirtu Santu niżżel l-ewwel darba fuq il-Knisja, l-Apostli semgħu ħoss ta' riħ qawwi. Raw l-ilsna tan-nar u dak il-ħin stess irċivew id-don tal-lingwi. L-Ispirtu Santu jiġi bħal riħ għax huwa l-ħajja li Alla jonfaħ fina. U riħ għax jimbuttana lejn il-verità u lejn Alla. Ir-riħ u b'saħħtu qawwi bħal riefnu li ma nistgħux nikkontrollaw, din il-qawwa tibdilna meta ngħidu iva lil Ġesu Siedna. L-Ispirtu Santu jiġi bħal ilsna tan-nar għax hu jaħraq ir-rabja u l-ħażen tagħna. In-nar jagħtina d-dawl biex jurina triq.
Meta l-Ispirtu Santu jgħix fina, idawwal lil moħħna u qalbna biex narfu lil Alla. L-Ispirtu Santu jiġi bħala lingwa għax il-lingwa tfisser komunikazzjoni. Nistgħu nużaw il-kliem biex naqsmu idejat, sentimenti u pjanijiet ma' persuni oħra. L-Ispirtu Santu u l-komunikazzjoni bejn il-missieru li ben u espressjoni tal-iktar imħabba vera u kbira li teżisti. Kollha rridu din l-imħabba u l-koll ngħixu f'din l-imħabba aħna u naqsmuha mal-oħrajn. Fejt il-50, l-Ispirtu Santu mela lill-Apostli huma bdew jgħidu lin-nies mid-dinja kollha dwar Ġesu, il-bniedem Alla li ġie msallab u qam mill-mewt. Kull min sema lill-Apostli baqa' mistaġeb għax kulħadd beda jismagħhom jitkellmu fil-lingwa tiegħu jew tagħha. L-Apostli jagħmlu x-xogħol li tagħhom Ġesu meta qal kif il-missier bagħat lili, hekk jien nibgħat lilkom. Meta nagħżlu lill-Ispirtu Santu fil-quddiesa u fis-sagramenti u fil-ħajja tagħna ta' kuljum, u jenna nsiru aktar bħal Ġesu, nitalmu nitkellmu bħal Ġesu, inġibu ruħna bħalu u nħobbu bħalu, lubna jimtlew bil-ħajja u l-imħabba divina. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!